Il-kelma ta' Edifeni Kadami huwa l-isem ta' ktieb ġdid li ġimnied il-ġimgħa filgħaxija. Ktieb mill-pinna tal-awtur James Aronello li analizza id-diskorsi politiċi ta' dan il-politiku li ħalla impatt kbir fuq is-soċjetà Maltija. Waqt din it-tnedija uffiċjali tkellem l-eks Kummissarju Ewropew Tonio Borg fejn spjega li dan huwa l-ewwel ktieb tax-xorti tiegħu li analizza l-għodda li kien juża Edifeni Kadami biex iwassal il-messaġġ tiegħu, għodda li tinkludu wkoll it-ton tal-vuċi tiegħu. Sqar li dan huwa ktieb miktub bi stil mexxej li jitfadaw ukoll fuq id-diskorsi li jirriflettu l-istorja ta' Malta f'dawn l-aħħar snin. Ibben il-protagonista dan il-ktieb Edifeni Kadami ringrazzja lill-awtur illi għamel analiżi tad-diskors ta' Edifeni Kadami matul il-karriera politika tiegħu f'kuntesti differenti fosthom ukoll fil-corner meetings. Diskorsi fejn Edi dejjem żera it-tama, dejjem kienu diskorsi ta' viżjoni u dejjem lissen l-għaqda u l-fiduċja. Huwa qal it-tnedija ta' dan il-ktieb hija ċelebrazzjoni ta' kliem li bidlu l-kors tal-istorja politika ta' pajjiżna. Martin Bugelli fisem il-Klabb Kodba Maltin li huma l-pubblikaturi ta' dan il-ktieb fid-diskors tiegħu qal li dan il-ktieb huwa uniku għax jitratta il-politika ta' Edifeni Kadami tramite il-kelma tiegħu. Ktieb li analizza il-metafora, l-użu tar-retorika u l-istil ta' kif kien jagħmel id-domandi tiegħu. F'sessjoni ta' mistoqsija u tweġiba l-awtur James Aronello qal li l-għażla li jikteb ktieb fuq l-eks Prim Ministru u eks kap tal-Partit Nazzjonalista Edifeni Kadami kienet li għalih Edi dejjem kien iġbija tal-kap tal-partit. Stqar li l-imħabba tiegħu lejn il-lingwa Maltija u l-kelma li dejjem uża Edifeni Kadami waslitu biex timbet imħabba ma' oratur u l-kelma li kien juża u kif il-lingwa Maltija u Edi bħal oratur jikkumplementaw lil xulxin. James Aronello jispjega kif Edifeni Kadami fid-diskorsi tiegħu kien juża numru ta' termini bħal aħna u pajjiżna biex ikattar l-għaqda fost il-poplu Malti f'mumenti fejn kienet tirrenja t-tensjoni politika. Dan apparti wkoll jispjega l-metafora evanġelika u l-fidi nisranija li kienet riflessa ta' spiss fil-kelma użata. Għal din it-tnedija kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-viċi kap Elix Perci Kalaxxone, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi, raba ta' Edifeni Kadami, persuni oħra li ħadmu qrib tiegħu kif ukoll raba tal-awtur James Aronello.